Fħalissa għaddej investiment ta' 136 miljon euro f'27 skola fi proġett infrastrutturali ta' rinnovament. <mainland> Dan tħabbar mill ministru għall-Edukazzjoni l-Sport, iż zazax il-Riċerka u l-Innovazzjoni kliftin Grima waqt id diskussjoni fil-Parlament dwar l-estimi tal ministeru tijaw. Bħalissa, waqt li din netkelmu waqt li din nitkelmu, Hemm seba il proġetti jhor b'investiment ta' 106 u 30 miljon euro sur presidentu. Allura, il-Rit Night, il-li xaħġa f'dan il-settura din namlu, tinata l-impressjon li ma sar xejn. Ija, ninsew il-xol ta' stenzjoni li saru fi Persiskeje, skeje ranka ġodda u għaffakkar kol u koll li l-istudenti se jkollom zida oħra fl-istipendi. Minnaħati għaw il-segretarju parlamentar responsabli mizzazax il riċerka u l-innovazzjoni kiet għadso parditanti għall il-budget għas-sena d-dihla jaħseb fil-zazax. Il-budget ta' nazida fejti tħoll l-lawin tfal ta' 90 euro għal kull wilt. Aċċess l edukazzjoni ta' kualita' għolja. l ġdijt sej l-kull student fil-seba sena. Sej s l-programmi eżistenti ta' scholarships u tax credits għal-dawk li studenti li iċtiju fl fil-studji taħħon fil-level ta' Masters u Dottorat. Dwar is settur ta' riċerka u l-innovazzjoni, il segretarju Parlamentari għall-2% tal-prodott domestiku gross jadf dan il-settur importanti fil-izvilup ta' pajizna. Tkelmetu ukoll il-Deputat Abigail Kamilleri li semmit li skema disa. Fejn qabel student kien jibbenefika bis min wahda min dawn lajnuniet? uniformi bxejn, fotokopji bxejn, lanċ kull jum, setta stationery u attivitajiet ekstra kulli kurari blaħlas. Issa jekku kunem il-ħtieġa jista jibbenefika minnom kollha. Il-deputat Katja da Giovanni semmit il-mizura tal-budget li t-inċentiva aktar studenti jamlu attivitajiet ekstra kurrikulari il-kreditu ta' ta' xa li għetjena taw kol għal-attivitajiet li forsi għas-saxħat tal kelma qed nsejħu l-om ekstra-kurrikulari. Il-deputat reqabela semma l-importanza li z-zazah għekomplu jistudjaw u semma inizjattivi li għamel il-gvern. Ma' nistaxi ma' faħħarx inizjattivi bħal per eżempju l-Alternative Learning Program. Kien għalek li l-gvern la' Għassil tiġaw koll li inċentifarħallas ħallas l koll la tal-metzek li l-studenti kolla bċejn.